Trid tonqos b'mod naturali u faċli, kull m'għandek tagħmel u għallu tibda lill-kafè għal Coffee Coach. L-għażla tiegħek għandha tkun Coffee Coach biex ikollok il-figura li dejjem xtaqt. Fl-ewwel ġimgħa jiena tlift 2 kilos, f'xahar u nofs naqqas 7 kilos. Coffee Coach huwa taħlita ta' kafè b'estratti ta' pjanti naturali b'toma eċċellenti. Coffee Coach għandha l-enerġija biex nibda l-ġurnata, enerġija biex nilaħħaq mal-familja, kif ukoll iżommi enerġetika qed nkun qed nagħmel eżerċizzju fiżiku. Coffee Coach issibuh fl-ispiżeriji u fil-health shop sewlanin. Tinsewx l-offerta ba' kull tlieta tingħataw wieħed b'xejn. Coffee Coach huwa l-għażla tiegħi wkoll.